Il-Ħadd it-Tajjeb. Illum 31 ta' Lulju, it-18 il-Ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għal din il-qudiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna fil-festa ta' Sant'Anna, Omm il-Verġini Marija. Il-qudiesa tal-lum qed issir mill-Knisja Parrokjali ta' Witilajn. Jikkonċelebraw il-Kappillan Don Rodrik Camilleri u saċerdoti oħra li jgħinu fil-parroċċa. L-isem tal-Missieru tal-Iben, il-paċi magħkom. Ta' kull sena hija x-xewqa tiegħi li niġi f'din il-parroċċa dedikata li Sant'Anna mhux biss niltaqa' ma' din il-komunità kbira u sabiħa u żagħżugħa, imma wkoll insellem lin-nannijiet kollha tagħna. Wara kollox din il-parroċċa llum qiegħda tiċċelebra l-festa titolari tan-Nanna ta' Ġesu ta' Sant'Anna, ma ninsewx in-nannu San Ġakkin, il-ġenituri tal-Madonna, għallu għan-nannijiet ta' Ġesu. Qegħdin niċċelebraw it-18 il-Ħadd matul is-sena. Fil-Vanġelu Ġesu jitkellem dwar il-wirt. Aħna ħafna drabi naqgħu fit-tentazzjoni li meta nħarsu lejn nannijiet ngħidu x'se jħallulna u ħallewna ħafna affarijiet. X'jagħmel li żjed għani lill-bniedem? Din hija d-domanda li Ġesu jagħmel fil-Vanġelu tal-lum lill-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. X'inhu dak li jagħmlek li żjed għani?
U jekk nisimgħu lin-nannit tagħna għandhom kelma ta' erf xi jgħidulna x'inhu l-veru ġid, x'inhu l-veru għana. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha fil-bidu ta' din il-quddiesa u nitolbu l-maħfra tal-mulej. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt mirjieti tija tiegħi bl-ekbar tija tiegħi. Għax nitlob l-Imqadsa Marija dejjem Verġni, il-anġi u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-ħalb lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missieli tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq l-yemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddija tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li f'bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħallieq u mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Se jmissu l-bniedem mit-taħbit u l-kedda li jkun ħa. Qari mill-ktieb ta' Oħolet. Offruha tal-fruwat, jgħid Oħelet. Offruha tal-fruwat, kollox fruha. Għax dan jiġri, wieħed li jkun ħadem bl-għaqal u l-ħila u b'suċċess ikollu jgħaddi semu lil ħaddieħor li xejn ma tħabat għalih. Dan ukoll fruha u ħaġa mill-ar. Għax se jmissu l-bniedem mit-taħbit u l-kedda li jkun ħa taħt ix-xemx. Umru kollu jbati u jinħaqar bil-kedda u lanqas bil-lejl ma jserraħ rasu. Dan ukoll hu fruha. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Intraġġa l-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom erġgħu lura, intom bnedmin. 1000 sena huma lik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Flimkien? Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma. Huma bħal ħaxix li jinbet filgħodu. Filgħodu jwarrat u jħaddar. Fil-għaxija jidbielu jinxef. Flimkien? Għalhekk kallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej, kemm se ddum, ħenna l-qaddejja tiegħek. Flimkien? Imlina kmieni bit-tjieba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħatkun fuqna l-grazzja ta' Alla Sidna. Wettqilna int ix-xogħol ta' jdejna. Wettaq, Iva, xogħol idejna. Flimkien? Tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Ħuti, jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema
mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu, imma ħajjitkom moħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Mewtu ġo fikom dak kollu li hu tal-art, żina, faħx, ġibdiet, xewqat ħżiena u reba li hi idolatrija. Tiktbux lil xulxin intom li nżajtu l-bniedem il-qadim bl-emil kollu tiegħu u ilbsu l-bniedem il-ġdid li jiġġedded dejjem skont ix-xbija ta' min ħalqu u jikber fl-erf. Fih ma hemmx Griek jew Ludi, ċirkonċis jew mhux, barbaru jew skita, il-sir jew ħieles, iżda Kristu f'kollox u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien xi ħadd mill-folla qal lil Ġesu: Mallem, għid lil ħija jaqsam il-wirt miegħi. Wieġbu Ġesu: Ħabib, min qiegħdni mħallef fuqkom jew qabbadni nqasmilkom il-ġid bejnietkom. Imbagħad qal lin-nies: Iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kull reba, għax imqara jekk wieħed ikollu bir-radam, ħajtu ma tiddependix mill-ġid li jkollu. U qalilhom parabola. Wieħed raġel qani ġabar kotra ta' frott mir-raba tiegħu u beda jaħseb u jgħid bejnu bejn ruħu: X'se nagħmel? Għax dan il-frott kollu m'għandix fejn naħżnu. Ara x'nagħmel, qal. Inħott l-imħażel li għandi u nibni oħrajn akbar u naħżen fihom il-qamħ u l-ġid kollu li għandi. Imbagħad ngħid lili nnifsi: Ruħi, għandek ħażna kbira ta' ġid għal bosta snin. Mela strieħ, kul, ixrob ix-xala. Iżda qallu Alla: Iblaħ li int, dan il-lejl stess jitolbok ruħek lura u l-ħwejjeġ li ħejjejt għalik ta' min ikunu. Hekk jiġrilu min jiġma l-ġid għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Il-koll nafu kemm jista' joħloq inkwiet dan l-imbierek wirt. Donnu Ġesu xamma din il-ħaġa meta wieħed mill-folla staqsih biex jgħid lil ħuh jaqsam il-wirt miegħu. Imma mbagħad immedjatament jispjegalna fuq xiex għandna noqogħdu tassew attenti.
u juża din il-kelma qawwija. Iftħu għajnejkom, ħarsu irwieħkom minn kull reba. U jispjeganna għaliex. Għax jimqar jekk wieħed ikollu bir-radam jgħid ħajtu ma tiddependix mill-ġid li jkollu. U xi jrid jgħid il-mulej? Mhuwiex qiegħed jikkundanna l-ġid, lanqas qiegħed jikkundanna l-għaqal ta' min jinvesti u jkabbar il-ġid u l-ekonomija. Wara kollox dawn huma għodot għal ġid komuni. Qed iwissina imma milli nużaw il-kriterju tal-ġid materjali bħala l-kejl tal-kwalità tal-ħajja. Huwa element importanti. Imma ħajtek m'għandix tiddependi mill-ġid li għandek, anke jekk għandek bir-radam. Xi kwalità ta' ħajja jidik li ħajtek kollha bil-lejl u binar tinkwieta, taħdem, tistinka biex tfaddal u jkollok iżjed u iżjed u iżjed. U mbagħad li tispiċċa la tgawdi l-ħajja, la tgawdi l-familja, la tgawdi l-ħbieb, anzi kuljum tagħmel xi għadu ġdid. Din hija kwalità ta' ħajja li titlef l-irqat minħabba l-flus u l-ġid. Imqar jekk wieħed ikollu bir-radam ħajtu ma tiddependix mill-ġid li jkollu. Il-parabola li jagħti Ġesu ta' bniedem li għamel suċċess li tiegħu taw ħafna frott, żgur bil-mod kif amministrom, ħaddimhom bil-ħaddiema li kellu. Jaħseb biss imma li jaħżen il-ġid li għandu u li jagħti ħajtu għalih innifsu. Għandek ħafna x'taħżen, anzi ħażna kbira ta' ġid għal bosta snin, mela strieħ, kul, ixrob, ixxala. U l-mulej Ġesu jagħtina tagħliema oħra. Il-ġid li għandek tgawdih tassew daqskemm inti kapaċi taqsmu ma' ħaddieħor. Għax hekk se nistgħnew quddiem Alla, hekk se nkunu nixbħu lis-sit ta' smewwiet li jitfaxxita fuq it-tajbin u l-ħżiena u jtella x-xemx fuq it-tajbin u l-ħżiena. Li tiġma' il-ġid għalik innifsek u għalli tingħalaq fik innifsek. U allura tgħix minn issa it-toma tal-fruqa li fuqha tkellem il-ktieb ta' Kohelet li smajna silta famuża minnu fl-ewwel qari. Fruqa tal-fruqat u kollox fruqa. X'jiswa li jkollok il-ġid imma m'għandekx imħabbiet vera. Fi kliem ieħor Ġesu qed jgħidilna li inti ma titkejjilx b'dak li għandek imma bl-imħabbiet li għandek. Għejdli x'inhuma l-imħabbiet tiegħek, kif tħobb lil min tħobb u ngħidlek min inti. Imma tgħidlix kemm għandek flus il-bank u kemm għandek artijiet, għax dawk mhux inti. Jiġi l-mument fruqa tal-fruqat u dak bħal-libsa ikollok ixxiddu. Tħallih warajk. Inti se tasal fid-destin li ma jispiċċa qatt.
inti u qalbek, dak li għandek użaħ biex inti tkun espressjoni sabiħa tal-imħabba għal ħafna. U ħafna nies jagħmlu hekk. Jiena nemozzjona ruħi kull meta li l-poplu għażiż tagħna nagħmlulu appell u jirrikorri f'kull staġun. Ikun f'liema diffikultajiet ikun, il-poplu Malti meta jara l-bżonn ġenwin jirrispondi bil-qalb. U jiena qed darb'oħra din u veru nikkommovi ruħi meta nisma' xi ħadd inkun qiegħed xi maratona ta' fundraising għal xi attività għal xi kawża ġusta tal-Knisja u mhijiex. U kien hemm xi ħadd jgħidli mill-ftit li għandi, Sinjur, mill-ftit li għandi. Ma dak il-ftit jasal ħafna. Għax flimkien mhux xi ħaġa li rekkinta għalija biex nixxala, nisker u ngawdijien bħal dak il-povru tal-parabbola. Kien għani, imma ġustament insejħulu povru għax ma femx x'inhi l-vera għana. Jiena nagħmel ħafna appell għal ġenituri li forsi mobbijin bil-pis tal-kontijiet li jridu jitħallsu ta' xi loan li titħallas u allura ġob wara ġob biex inlaħqu. Imma qed nagħtu kemm nistgħu ħin għal xulxin, għal uliedna, għal Alla. Il-kwalità tal-ħajja tagħna x'inhi ġirja biex jiena nlaħħaq sal-aħħar tax-xahar? Għax allura m'għandniex kwalità ta' ħajja tajba l-aħwa. Il-kliem ta' Ġesu għandu jġalna nirriflettu. U jekk inti tisma' lin-nannijiet u tisma' l-istejjer tagħhom bħalma kien jisma' Ġesu f'riġlejn in-nannit tiegħu Anna u Ġwakin, inti taraf l-erf ta' xi ġifieri tkun għani tas-sew. Għani fil-ħniena bħalma Alla. Għani fit-tjubija, għani fil-ħlewwa. Dik hija li tagħmlek għani tas-sew. U dik l-għana ma jieħodilek ħadd, ma xidda qatt. Dik l-għana mhix fruha. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq l-emin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-iben, li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-iben u li tkellem fom mill-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarmu midija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. L-interċessjoni ta' Sant'Anna u ta' San Ġwakin, in-nanniet ta' Ġesu, ejjew nitolbu l-grazzja li l-wirt li nħallu fid-dinja ikun wirt ta' paċi, wirt ta' mħabba, wirt ta' ħlewwa.
nitolbu. Nitolbu għal familji fejn hemm l-inkwiet minħabba l-wirt biex jifhmu li l-ebda nkwiet mhu se jagħtik il-paċi. L-ebda flus mhu ma se jserħulek qalbek. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina biex aħna narfu nażlu x'inhu l-aħjar għall-ħajja tagħna. X'jagħmel il-ħajja tagħna tassew ħajja ta' kwalità tajba. Nitolbu. Nitolbuk għall-parroċċja ta' Marsa Scala hiju tiċċelebra l-festa titolari ta' Sant'Anna biex tkompli tikber bħala l-poplu ta' Alla mimli fidi, tama u mħabba. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk in-nanniet li jinsabu weħidhom li forsi m'għandhomx min jikkuntattjahom jew iżurhom biex inti tużana u tfarraġhom permezz tagħna u tagħtihom il-paċi li jistoqilhom. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna mejtin kollha biex int mulej fil-ħnina tiegħek tħaddanhom miegħek u tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Bl-interċessjoni ta' Sant'Anna nitolbuk mulej dbirek lin-nanniet kollha tagħna u tagħtina wkoll l-għaqda fil-familji, id-don tal-maħfra u l-paċi tal-qalb bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u wilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax int fil-ħniena tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battinna lill-ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub. Biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddissin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostlu, ma' Sant'Anna u San Ġoakkin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek
sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu ifallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu għal tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen, żomni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa.
Nitolbu. Ibqajn dejjem u lejl il dawk li tajjex bid-don tas-sema. U kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġid, għatihom ukoll li jkun jissoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Nirringrazzja ħafna lil parroċċa li laqatna hawnhekk għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa f'jum il-Mulej. Nirringrazzja mill-ġdid lil TVM u lil midja soċjali li jwasslu it-trasmissjoni ta' din il-Qudiesa tal-Ħadd fid-djar ta' ħafna li ma jkun jistgħu jiġu. Nawgura lill komunità kollha ta' Marsa Skala mill-qalb il-festa tajba. Infakkar li fis-7 ta' filgħaxija llum tibda ħirġa l-proċessjoni bl-istatwa Għażiża ta' Sant'Anna li qalqet 75 kemm qalqet. Nawgurawla wkoll li Sant'Anna li għandha statwa Malta li qalqet 75 sena. Fil-bidu tal-proċessjoni ser nitolbu t-talba tar-Rużarju u mistiedna speċjali n-nanniet l-ommijiet bit-trabi fil-ġuf u l-familji li jixtiequ jkollhom it-tfal bl-interċessjoni ta' Sant'Anna. Il-Mulej magħkom. L-għajnuna tagħna f'isem il-Mulej. Jagħmel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Amen.
indirizzata llum il-Knisja Parrokjali ta' Witilajn iddedikata lil Sant'Anna fejn bħallum ġimgħa fakkarna wkoll it-tieni jum dinji tan-nannit u l-anzjani li twaqqaf mill-Papa Franġisku. Illum fil-festa ta' Sant'Anna inżommu lin-nannit kollha fit-talb tagħna. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta li fih id-diskorsi u r-ritratti ta' żjara jista' jordna online fuq store.newsbook.com.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.